Il-famuza ittra li permezz tagħha provaw jagħmlu frame-up fuq l-eks Ministru Chris Cardona qatt ma intweriet lilu. Il-Pulizija qatt ma urew din l-ittra lil Chris Cardona kif ikkonferma huwa stess waqt il-programm Xtra fuq ix-Xandir Nazzjonali. Id-deputat Laburista Chris Cardona stqarr illi kienu sħabu l-Ministri li informawh bl-eżistenza ta' din l-ittra. Dakinhar illi sirt naf biha l-ittra ċemplu li xi kollegi filgħodu. Kont qed id-dar, ċemplu li xi kollegi illi kienu fil-kabinett u informawni biha. Jiena sa dakinhar ma kontx naf bl-ittra. Jiena sirt naf. Ġifieri il-pulizija meta kellmuk ma qalulekx b'ittra. No. Qalulek hekk u hekk. Yes. Staqsok mistoqsijiet jekk inti qatt tajt xi flus, Yes. għaxek ġejt l-kotat ukoll fil-da. Qatt ma taqsewni fuq l-ittra jiena. Fi kliem sempliċi dan ifisser li l-investigaturi qatt ma affaċċjaw lil Cardona bil-provi illi kellhom f'idejhom. Din l-ittra fiha dettalji dwar laqat li suppost saru, somom maqbula, motivazzjoni għad-delitt tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja u anke teddit. Storja elaborata u mirquma sew dik li kellu jirrakkonta Jorgen Fenek li jinsab suspettat b'kompliċità fl-assassinju ta' Caruana Galizja. Storja li kellu jirrakkonta lill-investigaturi allegatament fuq istruzzjonijiet ta' ix-Xandir, l-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat. Dawn l-istruzzjonijiet għaddew minn ix-Xandir għalant Fenek permezz ta' ittra moddija minn Adrian Vella, it-tabib kemm ta' ix-Xandir kif ukoll ta' Jorgen Fenek. Adrian Vella kien ammetta mal-pulizija illi ix-Xandir kien għadda ittra lil Jorgen Fenek meta dan tal-aħħar kien l-isptar taħt arrest. Iżda l-ex Chief of Staff baqa' jinsisti illi ma ta' l-ebda ittra lit-tabib Vella biex jgħaddiha lil Jorgen Fenek. Il-kontenut tal-ittra kien żvelat mill-portal Love Malta ftit tal-jimilu u jikkonferma li ix-Xandir kien qed jipprova jitfa' id-delitt f'ħoġor l-eks Ministru Chris Cardona. Fil-waqt li Xandir kien ikun jaf fiex waslu l-investigazzjonijiet dwar Caruana Galizja, propju għaliex kien jattendi l-laqat tas servizzi sigriti, Chris Cardona jgħid li ma kien jaf xejn l-investigazzjonijiet li kienu għaddej min-naħa tal-Pulizija. L-ittra naħseb l-iktar eżempju ċar, kristall, xi ħaġa li ma kelli kontroll ta' xi qasfod naf biha. Indipendenza assoluta minn dak li ġara fil-investigazzjoni. Laqqas qatt ma kont naf x'inhu jiġri u laqqas qatt kont informat b'xejn fuq l-investigazzjoni. U mbagħad titfaċċa ittra illi permezz tagħha tipprova ovvjament tpoġġi lili bħala l-persuna involuta fil-mandat tal-qtil. U kulħadd jaf din l-ittra minn saba u fejn sabuha. L-ittra tikkonferma dak li kien diġà ħareġ fil-medja u fil-qrati li Jorgen Fenek ingħata istruzzjonijiet biex jgħid lill-Pulizija li Chris Cardona kien tkellem ma' ċertu Toni, magħruf bħala Toni l-Iblaħ, biex jiltaqgħu f'bar fis-Siġġiewi. Dejjem skont l-ittra, Chris Cardona suppost offra ma' 300,000 euro, iżda De Giorgio rid liċenzja fil-Freeport biex ikun jista' jdaħħal xorb u tabak bil-kutrabbandu. Intant, fl-istess programm fuq il-PBS, Chris Cardona jikkonferma li hu ilu jaf lill-imprenditur Jorgen Fenek. Il-Jorgen Fenek jiena ili nafu żmien twil. Nafu bħala persuna illi mexxa il-Thomas Group. Kelli diversi laqat miegħu fuq affarijiet li huma relatati ma' xogħol tagħhom, partikolarment każijiet illi kellhom bżonn l-attenzjoni tal-gvern dak li xaqsam ma' setturi li operaw fih huma, però semmek nafu. Jorgen Fenek għadu għaddej proċeduri fil-qrati akkużat b'kompliċità f'dan l-assassinju.